Il-Ministeru għal-ġustizja għala għajneħ għal tal-Komissjoni Venezia u baħaddej dej bil-pjanti għaw fejn ħabbar sitħatri fil-ġudikatura. il magistrati Aron Buġeja, Francesco De Pasquale u Joen Vella Kuxkiri kienu nominati bħalam ħalfin fil-wakt l-Avokati Viktor Asha, Nadin Lija u Brigitte Sultana kienu nominati bħalam Magistrati b'dawn il-nomini l-gvern il injora diversi sejħiet li saru mis soċjetà ċivili sabiex ma jkomplux xi siru sa sakemm ikunu implementati ir-reformi fil-ħatrit tal-membri tal-ġudikatura kif rakkomandati mill-Kummissjoni Venezia. Din il-Kummissjoni il rrimarkat kif hemm wisq poteri li huma konċentrati f'idejn il-Prim Ministru, partikolarment fejn jidħol ħatrit ta' u maġistrati. Il-Kostituzzjoni ta' Malta tiprovdi li mħalfin u l-Magistrati jinħatru mill president ta' Malta fuq parir tal prim ministru dan ma' fl emendi tal-2016, -e li bidel u li nomina tal prim ministru tkun evalwata minn Kumitat ta' Evalwazzjoni tal-ħatrit fil-ġudikatura li huma mull mill prim Mħallef, l-Avukat Ġenerali, l-Auditur Ġenerali, l-Ombudsman u l-President tal-Kamra tal-Avukati. Matana l, ta l, ta l prim jista' jinjora l-evalwazzjoni dan il-Kumitat u jibqa' dej bin-nomina li raġunijiet tal fejet jinjora l-rakkomandazzjoni tal-kumitat permezz tal st ta' avvis fuq il-gazzetta tal-gvern u permezz ta' starrija ministerjali fil-parlament. Li fisser li għal-kem issa hemm staff ta' skrutinju id-nomina u d-deċizjoni xorta għadhom fidejn il-Prim-Ministru u fil-prattika ma' reħal-ebda seta'. L-imħalfin u l-Maġistrati ġodda ħadu l-ġurament tal-ħatra l-ħamis wara fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Għawnek inqalan top mux previst kif il-Gvern jider li ħazbal fil-data tal ittra tal-ħatra. Tant li president George Vella kellu jingassa data l ħazina u jikteb id-data tal-ħamis fuq kull itra. Daw il ħatriet il-numru tal-imħalfin sa' UTA 24 fil-waqt il-numru ta' maġistrati u 22 f'dawn il-jiem jirtira l-imħallef Silvio Meli fil-wat li iktar tart din is-sena l-imħallef Lorenz Cambri Orland se tieħu posta bħala l-imħallef minn Malta għal-orti Ewropeja għad-drittijiet tal-bniedem fi Strasburgu.